Matul tmiem din il-ġimgħa fid-dar ċentrali se titella l-11 il-play minn sensiela li ilhom għaddejjin għall-aħħar snin. Tkellimna ma' Indri Attard il-persuna li jikteb u jidderiġi dawn ir-reġti fl-istess waqt li jokkupaw ukoll il-parti prinċipali. Kulħadd għex il-momenti tal-elezzjoni ġenerali u fil-moment li ħa joħroġ ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali. Kulħadd għexu dak il-moment u min ovvjament feraħ f'Malta u min ma ħax pjaċir inklużi jien wieħed minnhom illi mar-riżultat ovvjament ma konċet naqbel, ma speċi jkont imniket, però minn dik ix-xi ħaġa minn dak il-moment ħrixt bi-storja. Storja li tibda proprju minn hemmhekk. Familja Maltija qed tistenna l-aħħar riżultat tal-elezzjoni ġenerali illi kellna. U daw kunu familja nazzjonalista tista' timmaġina ġifieri, u però jiġru ħafna żjada affarijiet għaliex għax wieħed mill-familja b'immaġinazzjoni li nippruvaw noħolqu biex l-istorja tkun ikkumplikata jagħmel waħda tinkiteb. Jispjega li meta wieħed jikteb daqstant kummiedji u reċti, ikollu l-isfida li jkun kreattiv, joħroġ b'idea ġodda li joqtu lill-poplu u jeleb id-diffikultà li joħroġ lin-nies minn djarhom. Ma nistaqsuhom kif se nsolvu għadi, għal nisħa jiġu ħajdulna huma kif se tissolva, però hemm spettaklu ta' vera, atturi tajbin bħal Mija Marika Mizzi, għandna lil Joseph Imallija li hija veterana llum il-ġurnata, għandna tnejn oħrajn Rita Cortis, Jennifer Attard ħajħdmu karattri ta' vera, ħajkollna karattru ta' personalità Maltija magħrufa ħafna, però ma nistgħux niżvelawh ikunu jafu bil-persuna meta jiġu hawnhekk in-nies. U ħafna battuti tajbin marbuta u koll anke ma' satira politika llum irridu nkunu kapaċi nidħku bejn anfusna u fil-verità hekk ħa nagħmlu aħna ħa nidħku bis-sitwazzjoni li tant forsi ħadniha bis-serjetà, ma fl-istess ħin issa ħantellawha fuq il-palk u n-nies ħajgawdu xi ħaġa kompletament differenti mis-soltu. Dejjem dik il-problema tkun tibda tgħid imma jiena ħa nkun kapaċi noħloq xi ħaġa aħjar milli tiġi għamilt qabel u d-darba reġa' rnexxielna. Għatfadal biss ftit postijiet tal-kummiedja li jmiss bil-biljetti illi jistgħu jinkisbu direttament mid-dar ċentrali f'Tal-Pietà.